l-Apostlu Ġwanni jintroduċina mal-miġja ta' Ġesu Kristu. Mhux f'Betlehem fejn twieled u lanqas fejn f'Nażaret fejn kien imnissel. Imma joħodna lura fil-bidu, anke qabel ma kien hawn id-dinja u l-univers. Jiftaħ l-Evanġelju tiegħu billi jgħid fil-bidu kienet il-kelma. U l-kelma kienet ma' Alla u l-kelma kienet Alla. 3 veritajiet kbar. Fil-bidu kienet il-kelma. Il-Logos, Ġesu Kristu, kien fil-bidu. L-istess bħalma naqraw fl-ewwel ktieb tal-Iskrittura tal-Ġenesi naqraw fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. Qabel l-univers, qabel il-ħolqien kien hemm diġà jeżisti mill-eternità Alla li ħalaq kollox. L-istess mod fil-bidu kienet il-kelma. Qabel il-ħolqien kien Ġesu diġà jeżisti. Infatti jgħidilna fil-vers 3 li kollox sar bih u xejn ma sar mingħajru milli sar. Ġesu huwa l-Etern. Fil-bidu kienet il-kelma u t-tieni u l-kelma kienet ma' Alla. L-Iben huwa distint mill-Missier. Qegħdin iħarsu lejn xulxin mill-eternità f'komunjoni ta' mħabba u ta' glorja infinita. U t-tielet u l-kelma kienet Alla. Bl-aktar mod ċar l-istqarrija tal-Iskrittura u li l-Iben tal-Alla u tal-istess natura mal-Missier Ġesu u Alla. Imma mbagħad jgħidilna xi ħaġa straordinarja f'vers 14. Fejn jgħidilna u l-kelma dak li huwa etern, dak li huwa l-Iben ta' Alla, dak li hu nnifsu hu min natura tiegħu Alla. U l-kelma saret ġisem. Ġisem ta' demm u l-laħam bħali u bħalek. Materjali, kemm hu materjali dak il-ħobs u l-inbit li qegħdin taraw qudiemi li jirrappreżenta kemm il-ġisem u kemm id-demm li Ġesu fihom għammar f'din id-dinja. Il-kelma saret ġisem. U ġie u għammar fostna l-bnedmin. U aħna, jgħid Ġwanni, rajna l-glorja tiegħu, glorja bħal tal-Iben waħdieni mill-Missier mimlija grazzja u verità. Din ir-raġuni għal verbum dei caro factum est. L-Iben tal-Alla, il-verb tal-Alla sar bniedem u għammar fostna biex iġibilna l-verità, biex jurina lill-Alla, biex iġibilna grazzja, biex imut fuq is-salib, biex jipatti għal nubietna u jħabbibna mal-Missier. Biex dik il-komunjoni li hu kellu mill-eternità, il-kelma kienet ma' Alla f'komunjoni fi glorja, aħna nistgħu ukoll naqsmuha magħhom. Min issa għall-bqija tal-eternità. Dan huwa ħbib tiegħi l-iskop veru tal-miliet ta' twelid ta' Ġesu Kristu. Meta narfu min hi dik it-tarbija fi ħdan Marija, meta narfu minnu dak it-tfajjel jilab fid-dar ta' ommu missieru f'Nażaret, meta narfu min kien dak iż-żagħżugħ jaħdem fil-ħanut tal-Mastru Daxxa, meta narfu min kien dak ir-rabbi li kien jgħallem fil-Galilea, meta narfu min kien dak ir-raġel imdendel mal-għoda, meta narfu min kien dak ir-raġel li kien mqajjem minn belli mwiet, dan hu Alla tagħna u aħna minn qalbna rridu nadurawh.